politikat mandux ħajja fas, nija raġinu wahda. Li rrit iqiz, dex li huma bsin. Min punti differenti, ġviriti għara xienza ċetjiet, l-ekonomija ċetjiet, il-bżon tal-pajisin uwa, il-nis li kunu kontenti. Sawa. Min l-oħra randu interes personali li dak li kun jeku partijiet l jitlalla ma jaqru għasċertin jisar, li joħra dak il-bilanċ. Sawa. Ok, fdem, nejdu għanki fil-ġisem ta' l-insejħu l il-bilanċu għamportanti f'kollox li tkun iffissat ħafna ċertu affarijiet, jew iffissat ċaħġa għru għazin. Li zom bilant naħseb laħjar mod kif tista kontenta kem jista jkun jis. Nice. Maqt poħad kontenta Ma kem jista jkun iz-zom, kem U dani hija wkoll proċess fin-natura li huwa eco sustainable jew eco economics jew green economics. Fejn inti jekk qed tuża ċertu riżorsi, tużomb mod li inti qed terġa' tiġġenera biex Imma biex t għaw ħafna bużi, għonek għan semmi Eżempju, inti billi għandek jem t recycling ta' xieffariet, eżempju organiċi, etc. u Sawa? Imma li t frustran li t darba f-ġimma bis. M-mekk għat t-għarġom naħseb s-forse d-għarġina n-nisqo. <esi> Imma <iblampa> ġaġa xaħat t-għan t ta' ma nizax kien, men, bid forsi jirti uħroġ dit borza, għalċiċ, biex ma namluċ traq kim qassan baffer differenti. Fie ta' jieb jikun jem polisi ta' ffarit, ma ta' jieb tkun ċertu għal il-polisi li dak li kum ma jikunx ta' skum di jekk għandek numru ta' baranin, ta' finti, u xe jispicċa bil-polisi jempju tal-organik. Kiku jien anzjan, u għonek ma diċi nati jadej għat, ma zgur ċerdin kellu, e li jina xan din ġemma ta' finti għandek ta' ħna li għatin xe tinten ġemma. Għani flasġaġa ta' jilit. Say it long term. Li da solid waste, ħaj vi... um, l problema kbira fis sistema ta' drana ċnus mis u maħħa. Għalfejta sepp, sepp li mannir sistema ħajar, pero ta' ġbir ta' skart, per eżempju. Jena interess ekonomiku, finanzjarju, forsi biex ma' orsu xċertu nis li għedin komdu minna ħata kontratti ta' ma' muxijat linja u għanki jens fortunatament, ta' vint, Għal-kem studijajt, eccetera, għatma t-fawni fċertu bordi uħħaġa simili. Għaw Malta biex t-ilħaf ċertu bordi, eccetera, t kollok kuntatti ma politiċi, t-i t-tallab, t-i t-mur t l-foti, jom bat-i l ċermen l-emmula u taħħom. Li jinti għandek ħafna interes fijaħdi, minn l-għal-għal-għal-għal. għal għal għal-sistema, l politika ma t-anċi interesani. Pero, anka minn klimek stess, il politika s s ħafna s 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 الانترست تقول هات الوالفة ما تنترسكش في السنس انت بني دام اللي لتقات مياك كبيرة اخ او عندك يعني خاف نحسبيت مش بس فو فو اللي نيالي استوديايت انت ما اللي يوجو اللي فيرا هاد قوس نسمى من عندك قال اه كم كان نانكا دزقويت اللي برو ال ما قبلنيش pero انت جينا شركة اللاتشا المستير تيه كل اسperienzi تيه اكتا الدنيا ما problemi uħra fis soċjetà ma' tijak. Skont l-opinjoni tijak id mux bil-fors li jintaj. Mux ekk, l-opinjoni tijak jgħab bla dubju fala daw maħsuba ġifiri u ti provoka il-ħsieb minn vera ti prova jifem dak li ti prova tajt. Pero li l minn kollu, u kważi ta' diżappunta li għal nisma li bħalek ma' jkunx interessat fil-politika, la darba fik naraċartu li naħseb kunu ħafna. Għara, politika kif hija iktar parti Iktar biex tilħaq naħseb ministri, eccetera, jti kollok kuntatti ma' tal-banda ma' politiċi jti kollok iktar xtaq samma nis, tkun popolari b'dal-mod. s tkun fil-fat naraw ħafna nis li huma fil-medja li l-politika xin nisja bjom. Sewa. Fil-fat jek naħorġi jena, u li jentħadġi biktar, li jentħadġi biktar, Imma n-nis jaraw, l-importanza, mux ġen u għafatmu. Sentendi, xie kusjoni ta' popolarita' ma' demokrazija jgħak kta' xie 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 politika xie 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 politika xie ċajta, xie xie U għala l-inqas jek nifem xaħġin fuq social media kif t-influenza, nara l-media u ċertu ġurnalizmu, eccetera, jkun ċertu serjiet. U xaħna nablu ma' b'dak il-fat? Nihdu l-eżempju, eżempju tal-Italja zminilu. Kienem politikanta li kienet porsa, ċiċċalina fiex tifem fil-politika, fiex tifem fil-moralita, fiex xienza, etc. Ma d-ġej kontri, għata għidu ma' asnafa. Ma telat, id-viri nis ma t sistema politika inti, iktar minn ti popolari, iktar minn ti ta' forsi. Ima għandek id-għani għal sistema uħra fil-sens, għax di, per-exempju, jendarbi ma t-għan t-zaħir xie għaxar s din il-problema kienet fiex ta' xaħġa li kienet t-perturbani, kontet nara l-kualitat tal politiku li d-dajem t kienet jikber l-Instagram u etnara illa, fiex ta' dini, et t l-loba ta' kemm inti kapaxi t-naviga il-medja minn affarijiet oħrajn li um, li anka ġviri qabel, per eżempju, naħseb il-politiċi il, il kellhom anka aktar il fakulta per eżempju, għall-inqas li jkunu oraturi tajbin ħafna. Illum il-ġurnat illu tiktar iktar speċi jista' jkollok naqa innaf selfies tajbin, eh, kwas li tqassam l-istories mal-ġurnata tajjeb speċi kważi kważi qas inti ma li tajjeb, kollok tim li kapaċi jagħmel jilek. Issa, um, all that said, Għajr il, proċess demokratiku li jitlop li kunem il-popolarita, biex aħna nazlu l-imminir rappresentana, emm il-demokrazija jow innaħal inna oħra għandek il tiranija Biex biex nimmitigaw din il-problema li jatnajdu li special kualita għetton, biex il-popolarita mux dejem għet t il rezultati l-inxti u f kualita. Kif nistaw nimmitigaw din il-problema? Għara, jien mux fuq xienza politika, fuq xienza. U l-eżempju li n-użaw fuq Fi xienza biex għandek organu jahda ma xurxie jini funzjoni wahda li għannu għal moħ li għatiħu deċizjoniet u l-oħrajn jobdu bċertu disciplina bla jabda disgwit. Kie kuċella la tejd li kien marriċ named, kien rrit named, Sawa. L-istess ħagħa naħseb fil-politika. Fil-politika jgħidkujem leader tajjeb, li kollu ċertu edijat li kollu ċertu principi għazet ma għandu ċertu fokus. Fil-ġisem nis-sess għandu ċertu fokus. Jek inti t-ti koll, ta' fint u għandek li kelli s-sirġu li stonku għed ta' simila biex iġu ti politika. Fil-politika li s-sess ħagħi, kollu bilanċ. Sessa ti l-komunizmu ta' fint ma nafx. Xinu laħjar. Li għat nara, huwa li dinja kolla sejrek l isfel politikanti s-soltu t-tejt prim-ministru Inglis, kontejt wow ta' zminit u bieħ. Mux id-daħ, forse ta' u ta' għabel, ġim, eżempju. Politiko ta' finti Amerikani. Għabel konna il-Prim Ministri italiani. Kull minn kull t erba, lezzjoni jirġaw jimbidlu mandik sistema. ċeċiġ, bil Erġajna iktar għanna membri ta' politiċi. Eżempju, Malta ma nafx kemmi membri parlamentari, ma fliju, għandek mijiet oħra ta' mit mitta' xitana. bżonn dawn il-leaders, ta' leaders, ta' leaders, bis segretari tagħhom, bis segretari tagħhom, kolla bil karozzi tagħhom, mħazzu mit xitana. U għahna ridu għadu għattenti kif għanna ħorġu z-zibelin kalla ħarġu multati. Taħseb mm -hmm. il-bilanċu U għemmek mm -hmm. fejtin kwetani, u metta' nitkellem għanis normali, nara nis maħruin, -ma mux kontenti bat nejdu eżempju, madija l-linja u l-opinjoni tiegħi. għaj, nejdu barranin barra njim bil-fors biex jamlu ċertu xoll. Għatma kienetek, kif spiċċajna b'da tip t-taffarijiet? Naranzjani ġol-isprat, għaj. Dak li kun għandu dimenzja, ma jistax t eżempju, fizz il-Covid. Da għandu għabtijt ministra. Għajiet il-dal-barra, njitini ministra, li għaj, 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 Ta' l li t-antjaħda għandu d-29 sena ma' maħni xaħna pajis kapaċi nikkuntentaħu. U da' qabilim mudal f-titħin li f-għadallu l-ministra li jrit. Jow nispiegħawlu. U da' naħsebet nonqsu mill ġenerazzjoniet l-oħrajn mill-ansjani ta' għana pala bħalla rispettax l-ekonomija sira l-għoddim. Bend kullħat jir profitti u kullħat għanna ratings differenti imma nis li vera kienu għemmek biex jaħmu għalina. <cosmetics> <main>